Il-Gvern m'għandu ebda pjan dwar l-isfida kbira tal-għoli tal-ħajja. Bil-Ministru għall-Politika Soċjali Michael Falzon jammetti l-inflazzjoni qed tħalli l-impatt tagħha anke fuq il-poplu Malti. Il-problema tal-inflazzjoni qedem. Tajjeb, wieħed ikun irresponsabbli li jgħid li ma hemmx dik l-issue. Hija issue li għandna aħna bħala pajjiż għandu d-dinja kollha. Il-miżuri korrettivi provajna nagħmluhom u naħseb li nexxinna nagħmluhom partikolarment bis-sussidju fuq il-fuel. Ovvjament, issa jkun żmien meta jiġi budget u naraw budget mhux daqshekk il-bot kemm miżuri oħrajn nassigura li jittieħdu. U quddiem din il-problema li issa qed taffettwa lil kull faxxa tas-soċjetà, kulħadd qed jistenna li l-Gvern jgħin lill-familji b'mod konkret. Għalkemm il-Ministru Falzon għalinna biss biex nistennew il-budget. Wieħed jew pjaċini nota li pajjiżna kellu effettivament l-iktar pakkett ġenerus fid-dinja kollha meta għaddejna mill-kwistjoni tal-pandemija. Nibqgħu nagħmlu li nistgħu. Hemm xi miżuri speċifika hemmhekk biex għax intgħidem ħafna miżuri. Għal miżuri speċifiċi nistennew ftit tajjeb fil-budget. Grazzi. Il-pis tal-għoli tal-ħajja qed jinħass minn kulħadd fuq kull faxxa tas-soċjetà u mhux biss fuq min għandu dħul baxx. Bil-pensjonanti u l-anzjani qed isibuha diffiċli ferm illi jlaħqu sal-aħħar tax-xahar hekk kif il-prodotti bażiċi qed jibqgħu jiżdiedu ta' kuljum. U quddiem din is-sitwazzjoni l-uniku konsolazzjoni li qed joffri l-Gvern hi li n-nies jażlu minn fejn jixtru il-prodotti tagħhom. Jekk inti rajt pizza qiegħda 30 euro u l-prezz huwa indikat, sta għalik jekk inti tridx tmur tiekol għand Joseph imma minflok tmur tiekol għand Telix se tinġib eżempju bażiku biex wieħed jifhem id-distinzjoni.